Fl-istazzjon tal-Protezzjoni Ċivili fix-Xemxija l-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri ħabbar investiment ta' 600,000 euro fi 3 stazzjonijiet tal-Protezzjoni Ċivili. Dan l-investiment jinkludi l-espansjoni ta' wieħed mill-istazzjonijiet li għandu id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Id-Direttur tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Bsejla spjega kif dan l-investiment huwa frott konsultazzjoni mal-Gvern f'Mejju tas-sena l-oħra u għalhekk faħħar l-azzjoni immedjata tal-Gvern. Huwa spjega kif dan l-investiment kien essenzjali għal ħidma tal-Protezzjoni Ċivili għaliex b'dawn il-fondi id-Dipartiment jista' jaqdi dmiru b'effiċjenza ikbar. Barra l-estensjoni ġewwa x-Xemxija hemm ukoll ippjanat estensjoni ġewwa l-kwartieri ġenerali ta' Kandja kif ukoll ġewwa l-istazzjon ta' Ħalfar. Dawn l-estensjonijiet qed isiru peress li d-domanda għall protezzjoni ċivili hija waħda kbira. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal kif li l-Gvern ikun spalla mal-Protezzjoni Ċivili mhijiex okkażjoni rari. Waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern għan-nies, il-Ministru sostna li meta l-Gvern jinvesti fodda ġodda għall protezzjoni ċivili igawdu wkoll il-poplu Malti għaliex id-Dipartiment ikun jista' jaqdi dmiru b'mod effiċjenti u fil-ħin. Fil-protezzjoni ċivili investejna ħafna. Investejna fil-ħaddiema, fit-taħriġ tagħhom, fil-kundizzjonijiet tagħhom u fl-għodda li huma jużaw. Issa jmiss li nagħmlu wkoll investiment fl-istazzjonijiet li operaw minnhom ban wieħed preċiż. Lan ikun li jingħata dejjem servizz aktar aħjar lill-poplu Malti Wawċi li jista' jkun li jkollu bżonn kemm jista' jkun malajr tas servizz li toffri il-protezzjoni ċivili.